Il-Ministeru għall-Agrikoltura kundanna l-azzjonijiet li ttieħdu mill-Assoċjazzjoni tal-Pitkala f'isem il-membri tagħha biex twaqqaf il-kooperattiva tal-bdiewa u dawk li mhumiex membri tal-assoċjazzjoni milli jbigħu prodotti agrikoli miċ-ċentru tal-Pitkalija. Fi stqarrija l-Ministeru qal li l-assoċjazzjoni qed tieħu dawn l-azzjonijiet fid-dawl tat-talba tagħha biex tneħħi l-garanzija bankarja imposta fuq kull tiġdid ta' liċenzja. Din kienet iddaħlet fl-2014 bħala strument ta' sigurtà sabiex kull ħlas dovut mill-Pitkala li l-bdiewa jkun onorat. Dwar l-importanza tal-garanzija bankarja l-bdiewa, One News tkellem ma' Malcolm Borch mill-laqda Bdiewa Attivi. Ekonomikament huma l-profitti diġà huma baxxi u allura li jdum ma jitħallsu għal prodott tagħhom kienet qed ġion fuq il-kub tagħhom. U allura l-gvern dak iż-żmien kien daħħal garanzija il-Pitkala biex tagħmel tajjeb għas sitwazzjonijiet fejn il-Pitkala kienu jdumu ma jħallsu lid-bdiewa. Il-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Xarlo Camilleri spjega kif qed isiru l-preparamenti sabiex nhar it-tnejn il-bdiewa jbigħu xorta waħda il-prodotti tagħhom. Aħna qed nippreparaw il-bdiewa biex nhar it-tnejn il-ġurnata tal-Pitkalija normali issir u norganizzaw il-bdiewa biex jibigħu il-prodott tagħhom stess. Fil-5 ta' April il-bdiewa se jkunu jistgħu jidħlu fis-suq tal-Pitkalija fis-satejn ta' filgħodu u l-uffiċjali tal-Ministeru se jgwidawhom lejn spazju minn fejn ikunu jistgħu jbigħu direttament il-prodotti tagħhom. Filwaqt il-bejja tal-ħaxix se jitħallew jidħlu fiċ-ċentru tal-Pitkalija fl-4 ta' filgħodu sabiex ikun hemm ħin biżżejjed sakemm il-bdiewa jarmaw f'posthom. Intant kif imwiegħed mill-Gvern beda l-implementazzjoni tar-riforma tal-operat tal-Pitkalija li għandha lan li ttejjeb il-pożizzjoni tal-bidwi fil-katina tal-valur billi ttejjeb it-traċċabilità tal-prodott u trasparenza ta' transazzjonijiet.